66% jew aħjar żewġ terzi tal-Maltin huma sodisfatti bl-ekonomija Maltija. Dan ħareġ minn studju tal-Eurobarometru kkummissjonat mill-Kummissjoni Ewropea li ħareġ dan ix-xahar fi stħarriġ li sar bejn Ġunju u Lulju li għadda. Dan ifisser żieda ta' 7% meta mqabbel mal-Eurobarometru ta' qabel li ġib pubblikat f'April li għadda. Din ir-rata ta' Malta tisboq sew il-medja tal-Unjoni Ewropea hekk kif din hija ta' 40%. F'dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif 85% tal-Maltin għandhom sitwazzjoni finanzjarja stabbli, waqt li hawnhekk il-medja Ewropea hija 11% anqas. Żewġ terzi tal-Maltin qalu li huma sodisfatti bix-xogħol li għandhom bħalissa. Fl-Eurobarometru ippubblikat f'Settembru ħareġ ukoll kif 35% tal-Maltin jaħsbu li s-sitwazzjoni finanzjarja għas-sena d-dieħla se tkun aħjar minn dik ta' issa. Dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif il-Gvern Malti huwa fdat minn 46% tal-Maltin, waqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea hija 9% inqas minn dik ta' Malta. 62% tal-Maltin qalu li għandhom fiduċja fl-Unjoni Ewropea, waqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea hija ta' 49%. Dwar il-pandemija kważi 70% huma sodisfatti bil-miżuri li ħal Gvern Malti. Din tisboq sew il-medja Ewropea hekk kif hija 16% anqas. Aktar minn nofs tal-Maltin qalu li l-pandemija ma laqtithomx ħażin finanzjarjament. Ħareġ ukoll kif kważi kwart tal-Maltin jemnu li pajjiżna se jirkupra ekonomikament sas-sena d-dieħla. Intqal kif il-Maltin huma l-aktar li jaħsbu li l-pjan tal-kupru tal-Unjoni Ewropea huwa effettiv fl-irkupru tal-pandemija. Ħareġ ukoll kif kważi 90% tal-Maltin jemnu u huma sodisfatti bil-ħaddiema tas-saħħa fil-waqt li hawnhekk il-medja Ewropea hija ta' 80%. Intant huma biss kwart tal-Maltin li jemnu lill-medja f'pajjiżna, waqt li 60% tal-Maltin għandhom fiduċja fil-Pulizija. Din tal-aħħar hija żieda ta' 2% mill-istħarriġ ta' April li għadda.